Il-ħadd filgħodu l-eks kap tad-Dipartiment tal-Onkoloġija, il-Professur Stephen Brincat tkellem mal-ġurnal Malta Today dwar intħil mid-Dipartiment tas-Saħħa dwar liema pazjenti għandhom jiddaħħlu għall-kura u liema pazjenti għandhom jinbagħtu d-dar. Fl-istess jum li fih saru dawn id-dikjarazzjonijiet mill-aktar serji dwar intħil politiku sfaċċat fil-qasam tas-saħħa, il-Ministru tas-Saħħa Joe Cassar ħassu komdu jattendi għal laqgħa politika indirizzata mill-Prim Ministru Lorenz Gonzi. ħarġu fil-beraħ l-allegazzjonijiet tal-Prof Brincat, ħassejtek komdu tiġi hawnhekk, ma mhux tinvestiga. Ġust qarrija, ġust qarrija. U ħassejtek komdu tiġi hawnhekk quddiem dawk l-allegazzjonijiet. Iva. Sa dan it-tant fi żviluppi ieħor id-deputat nazzjonalista Franco De Bono qed jappella biex fid-dawl ta' dawn l-iżviluppi kollha tintrefa' r-responsabilità. Għalhekk saħaq li qed jikkonsidra li jressaq mozzjoni ta' sfiduċja fil-Ministru Joe Cassar li tindirizza nuqqasijiet serji fil-qasam tas-saħħa, fosthom l-ingaġġ irregolari ta' konsulenti mediċi u l-kundizzjonijiet tal-ambulanzi. F'artiklu fuq il-blog tiegħu De Bono qal li kien sar ħafna storbju fuq il-prosekuzzjoni ta' kunsilliera lokali dwar użu ħażin tal-laptop, iżda ftit li xejn sar dwar ir-responsabilità ministerjali. Dan għaliex fi kliem id-deputat Franco De Bono, meta l-affarijiet jersqu viċin il-Ministri ta' Gonzi PN japplika kejl differenti. Franco De Bono tkellem ukoll dwar l-inkjesti interni u kif dawn kważi qatt ma jsibu li kien hemm xejn ħażin għaliex fi kliemu il-persuni li jmexxuhom jintgħażlu għal tapposta mill-Gvern.